Fil-Parlament il-ġimgħa d-dieħla se jkun qed jgħaddi għat-tielet qari u l-aħħar fażi ħalli titwaqqaf l-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni. Dan wara li l-erba' il-Kumitat tal-Abbozzi tal-Liġijiet fil-Parlament approva l-liġi għat-twaqqif tal-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni. Din l-Awtorità se tkun qed tassorbi l-funzjonijiet li kienu assenjati lill-Bord li jregola l-bini u lill-Uffiċċju dwar ir-regolament tal-bini, l-Aġenzija tal-Bini u tal-Kostruzzjoni u l-Bord tal-Bennejja. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Kostruzzjoni, Chris Saġus, qal kif din l-awtorità kienet wedda elettorali tal-Partit Laburista, qal kif din l-awtorità seta' tissaħħa sabiex l-industrija tkun regolata b'mod iżjed aħjar. L-irwol prinċipali ta' din l-awtorità u li ikonna aktar regolamenti li jħarsu dan is-settur matul is-snin. Dan is-settur li dejjem kien mutur ewlieni għall-ekonomija ta' pajjiżna. Kellu liġijiet sparpaljati, llum il-liġijiet se jinġabru taħt kappa waħda, kollha responsabbli minnhom l-awtorità. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia qal kif din l-awtorità se tkun qed tagħti iżjed serħan il-moħħ lil dawk li jkun qed isir xi żvilupp ma' ġenbhom. Naraw li fi żmien li ġej issa inħabbru dan l-awtorità ġifieri ċ-chairperson flimkien mal-bord tad-diretturi u jkun din l-awtorità li ħadd kompletati mhux biss serħan il-moħħ lill familji li jgħixu bi swizzi ta' kostruzzjoni imma wkoll sostenibilità lil din l-industrija.